Bilan li f'Malta jkunu identifikati u rakkomandati iktar siti potenzjali ta' wirt ġeoloġiku, ambjentali, storiku u kulturali kemm biex ikunu inklużi għal UNESCO Geoparks Network Globali u kif ukoll bħala siti ta' wirt storiku dinji, il-Ministeru għall-Ambjent, Żvilupp Sostenibbli u Tibdil fil-Klima waqqaf kumitat. Dan għandu lan li jesplora territorji jew parks naturali li għandhom il-karatteristiċi meħtieġa għal dawn it-titli. Il-Kumitat li huwa appuntat għal 3 snin se jitmexxa mill-Professur Henry Frendo bħala Chairman. Frendo li jokkupa wkoll ir-rwol ta' Chairman tal-Kummissjoni Nazzjonali Malti għall UNESCO stqar li huwa fiduċjuż li f'pajjiżna hawn dawn it-tip ta' żoni. Semmejt il-Dwejra u semmejt il-Majestral, ġifieri il-Park tal-Majestral, dawn huma xenarji fantastiċi. Però skont l-istatut tal-UNESCO biex daw jiġu rikonoxxuti uffiċjalment bħala Geoparks jew Biosphere Reserves, iridu jkunu aċċessibbli, iridu jkunu viżibbli u iridu jkollhom ċertu titjib fil-faċilitajiet tagħhom, iridu jkunu istruttivi u edukattivi. Il-membri l-oħra tal-bord huma Katrin Tabone, Claudio Marciano Di Scala, Frank Zammit, Nathaniel Kutajjar, Edward Gilson u Janika Samut. Il-Professur Frendo fisser kif sit immexxi skont il-kriterji tal-UNESCO Global Geoparks joffri esperjenza edukattiva. Proċess edukattiv u istruttiv għand nies ta' kull età illi jmorru hemmhekk jaraw pereżempju xi flora u fauna hemm, x'tib ta' ħxejjex, x'tib ta' fjuri, x'tib ta' arbuxxelli. Tifhem il-viċinanza tal-baħar. U mbagħad għandek il-habitat, l-użu li jsir mill-art. Wara li jkunu identifikati s-siti, il-Kumitat se jkollu l-irwol li jissorvelja l-iżvilupp tal-ewwel sit bħala Geopark biex ikun elenkat mill-UNESCO. Il-Ministru għall-Ambjent José Herrera stqar li din inizjattiva qed issir biex ikunu salvagwardjati dawn is-siti li minkejja li għandhom potenzjal storiku u kulturali ma kinux apprezzati biżżejjed fil-passat.